Ktibt diversi diski ma waħda minnhom baqgħet ikonika kif qedlek l-ewwel. Pajjiż tal-Mickey Mouse. Ara pajjiż tal-Mickey Mouse oriġinarjament il-propja kienet miktuba minn Martin Attard. Imma Martin Attard m'offrix li l-ewwel darba din id-diska, offrija lil Enzo Guzman. U Enzo Guzman meta ġiet fideh qallu lej jiena di ma nkantajix. U mbagħad Martin Attard mar biha għand Tony Camilleri. U Tony Camilleri rifjuta li kantaw kol, għallu le, di kanzunetta ma kantajx, għallu il-klim taħħa. U jina kont kif tajju fuq t-tielet toqt il-borma. U niftakar ġi għandi Martin Attard, meta kont għadni Radio 101 San Juan, għalli għandi din il-diska għalli nixtieq li tkanta, għalli offrejta l-Enzo u l-Tony, għalli biex tkun taf sewa biex ma tuħux għalik, għalli għatlu le jina ma nidaqx nkun suppositorju, nkwitax. U niftakar smajta daqqili għatlu għara, ħanajdlek Martin, għatlu jinna mela, imma rridu namlu l-arranġament mużikali iktar aħjar minn kif innu. U rrit nibdel xi klim. U fil-fatt il-klim li bdilt kien klim iktar b'saħħtu mill-li kellu Martin, kien iktar kattiv biex niftehmu. U rekordjajnija tħanna bija fil-festival tal-kanzunetta tal-Anja tal-Poplu. Kienet xokk dik id-diska meta ħarġet, għaliex jien dak iż-żmien kont għajdulu hekk il-preżentatur l-aktar popolari fuq Radio 101. Radio 101 huwa l-istazzjon proprjetà tal-Partit Nazzjonalista, jien kont impjegat mal-Partit Nazzjonalista, kont involut fl-attivitajiet tal-Partit Nazzjonalista u toħroġ dik id-diska b'dawk il-versi meta inti min qed jimpjegak qiegħed imexxi għax qed tikkritika direttament anke f'diska kienet ta' xokk kbir għal min ikun jinnaf għadulek estrem fil-politika, qatt ma kont estrem fil-politika. U niftakar li meta ħarġet kienet ħarġet ordni l-101 li d-diska ma tindaqx fuq l-istazzjon. Imma tiskanta ħaġa tal-ħaġeb dal-pajis tant sabiħ dan il-pajis li għandu n-nisranizmu tiegħu il-qlub tal-Maltin tant huma qawwija li il-One Radio taġ kemm dew idoqquha din id-diska għax kienet tikkritika l-gvern. Imma mbagħad li ġara hu li fl-1996 inbidel il-gvern. U allura l-101 niddeċidew li jibdew idoqquha din id-diska. U l-One Radio waqfuha ma daqqawiex iżjed. Għax kienu fil-gvern, tifhem. Allura din il-kanzunetta isa ping pong ball, ballun ta' tennis, minn naħa l-oħra. Imma tiskanta daw is-snin kollha li għaddew minn fuq. Għadhom jikkwotaw għan-nies u għadha popolari. Niftakar ukoll darba meta rbaħt il-festival. Il-festival kien is-sibt it-tnejn taħt l-uffiċċju u kont fil-lift u daħal politiku fil-lift miegħi u għalli proset għalik, hej. Proset biha dik id-diska għalli tajġ kemm murabjat il-Prim Ministru għalik kien qed jalludi għal Fenek Adami. U jiena kwetaj ftit għad speċi rabija li l-Prim Ministru għal-fejn di diska fl-aħħar. U m'hemmx vers wieħed li mhux veru, kieku tajtem xi vers li mhux veru, nifhimha. U nkwetajt kont għamilt xi tliet ġimgħat newden għax ifhimni il-Prim Ministru jkun irrabjat għalik fuq diska tiddeja nara. U għaddew xi tliet ġimgħat jew erba' insomma jiena rġgħet kont fil-lift biex nitla' fl-uffiċċju tiegħi u kif eżatti infetaħ il-bieb biex noħroġ mill-uffiċċju sibt ma' wiċċi lill-Prim Ministru. U jiena ħsad dak il-ħin flok-ħriġt bqajt fil-lift. Għalli niżel l-isfel, għatlu, iwa, niżel l-isfel. U tħanna, għalli kif John, rajt, għatlu, rajt. Għalli isma, għalli prosed bil-ħat tal-festival, uġ bit mid-diska. Sorry, għatlu li mux għaluli. Għalli fl-iskutella ta' rasek mux zawx toqbit għandek u għadda. Għatman nisija dik. Ġbitu mela. Kellek xi esperjenza tal-paranormali jew xi ħaġa inspjegabbli jew inkella UFOs? Tixtieq taqsama magħna? Jekk iwa, ikkuntattjana fuq daw il-links li ħantukom.